Ix-xahar li għadda Jason Mikallef kien għamel din il-weda ċara. F'Edinaw, f'Edinaw, f'Diċembru jkun mimli ħaxix, xħin tirritorna x-xita. Issa nerġgħu niġu. Nistiednek u namlu festin jekk trid. Iżda issa ninsabu propju fix-xahar ta' Deċembru u minkejja x-xita li għamlet il-ħaxix f'din il-piknik area għadu ma spuntax. B'nefqa eżorbitanti ta' 311,000 euro, din il-piknik area f'Taqali inksiet b'tunnellati ta' ramel u tħallit fl-istat li tinsab fih bħalissa. B'numru ta' persuni u familji li jħobbu jifrekwentaw dan l-ispazju miftuħ issa ma jistawx igawduh bħal qabel. Sallum il-ġurnata Jason Mikallef għadu jwebbes rasu u jsostni li l-materjal li jintuża kien ramel apposta bħal dak li jintuża f'parks barra minn Malta. Iżda dawn il-filmati meħuda il-ħamis filgħodu jikkonfermaw kif ġiet irrovinata din iż-żona. Minnaħat tiegħu il-Ministru Chris Bonnet qed jibqa' jiddefendi dan il-proġett u jtenni li jekk dan il-proġett ma jirnexxix ma tkunx waqgħet id-dinja għaliex il-Gvern se jieħu miżuri ta' rimedju. Jekk il-ħaġa ma taħdimx, insibu alternattivi għalija. Il-poplu Malti wawċi fid-dawl ta' dan kollu jibqa' jistenna u jittama li xi darba tittieħed azzjoni u li dan is-sit jerġa' jirritorna fl-istat oriġinali tiegħu miżawt bil-ħaxix.